Sessions Tafilodo. We welcome you to the first session of the morning sessions during the Holy Spirit Conference. We have several various types of ministers that operate in different types of giftings and ministry and flows, but they all operate in the same Jesus Christ. Hallelujah. So daw l-aħwa li ħad iltaqa' magħhom madwar din il-ġranet filgħodu dawn huma sessions biex inkoraġġukom u jibnukom. Illum ħanindaqgħu għall-ewwel waħda ta' din is-sensiela ta' għalliema. Hija waħda mill-mexxejja li tieħu ħsieb ukoll mar-raġel tagħha tmexxi wieħed mill-grupp taż-żgħażagħ. Ħanilqgħu fostna malajr il-reverendu id-djakna Fabienne Zammit. Għadu ċabċipa. Give her a wonderful hand of applause. Hallelujah. And receive the word of God from her. Irċivu l-kelma tal-mulej minn għandha. Amen. God bless you. It's the rain. It's shita. Sorry. That's what happens when you are excited. Gloria lil mulej. Tisimawni? Ridi għallu l-ek mux tisimawni. Għad jinstema? Ok. Ma nafx. Hello. Ok. Mela, Gloria lil mulej. Ħanibdew mill-ewwel il-liebes imma l-isbaħ ħaġa. Mela, it-titlu ta' din is-sezzjoni huwa kif nibqgħu fil-preżenza tal-Ispirtu Santu. Aħjarek? All right. Mela, kif nibqgħu fil-preżenza tal-Ispirtu Santu? Dan it-titlu fil-verità meta kien hawn Pastor Henry Hinn kien qalilna li Mikajas kien saqsih id-domanda kif tibqa' fil-preżenza tal-Ispirtu Santu. U dak il-ħin isni ħassejt it-titlu jisu xi ħadd hekk jisu għall-mulej qabdu hekk u tefaħħuli fuq wara. Kont litteralment ħassejtu għalija. U nemmen li ħassejtu għalija l-fatt li il-ħajja maġla mix-xogħol għad-dar, mid-dar għax-xogħol, it-tifla, taf kif hektik ħafna. U il-żgħażagħ, il-knisja, in-nies. U l-mulej jgħidlek, hello. Għalkemm l-ewwel ħaġa li nagħmel filgħodu hija li ngħidlu Good morning Spirit, għax l-unika post u ħin li jena da waħdi ma l-Ispirtu Santu fil-karozza. Kif inkun ħanitlaq ix-xogħol. Imma mbagħad se ngħidilkom iktar nidħlu fiha din. Gloria lil mulej diġà bdejna l-bieraħ bit-tajjeb u f'waħda mill-isbaħ maffarijiet tal-Ispirtu Santu hija l-Holy of Holies illi aħna mberkin illi nistgħu nidħlu personalment m'hemmx għalfejn jidħol il-qassis biss, imma aħna qegħdin preferuti għax aħna għandna d-demm irjali llum il-ġurnata. U allura l-ewwel ħaġa li se nagħmel huwa ħa nirringrazzja l-ewwel ħaġa lil pastors tagħna li huma l-ġenituri tiegħi u tagħkom ovvjament. Li sabu fiduċja fija li nerġa' inwassal messaġġ mingħand il-mulej. Li nista' nassigurakom illi fin-natural żgur li ma kontx ħanasal fih għax tberikt jiena stess bil-messaġġ. U l-Ispirtu Santu din il-konferenza vera nożda l-qalbi għax li kieku mhux hu maħniex hawn żgur. U għaliex? Għax vers Ġwanni 16:7 Ġesu qal madankollu jien ngħidilkom is-sewwa jaqblilkom li jien immur, għax jekk ma mmurx l-avukat ma jiġix għandkom. Iżda jekk immur nibatulkom. Ġwanni 16:14 u jagħtini glorja għaliex jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Min kif inid il-ħajja kristjana persegwitata min ma jridx avukat.
Anka fil-ħajja naturali, aħseb wara fl-ispiritwal. Imma avukat pur li jiddisciplina li jwissi li fakrilna x'għamel Ġesu għalina u minn xiex ħelisna il-mulej biex illum qegħdin hawn. Allura ħanitlobkom biex sakemm nasal għal-messaġġ tqumu miegħi u titolbu miegħi. Please, tiġu fi qbil miegħi. Mulej qaddis nirringrazzjak tal-li għażiltni biex niġi nwassal il-messaġġ tiegħek. Issa hu ħinek u jien qiegħda hawn biex nirrappreżentak. Għejni li waqt din is-sezzjoni li nkun sensittiva għalik u nħalli lilek tmexxini kif jidher lilek. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Mela, min hu l-Ispirtu Santu? Hemm ħafna skritturi, imma mill-bidu tal-kreazzjoni jissemma. U mill-bidu tal-kreazzjoni sinjal huwa importanti ħafna. Infatti, f'Ġenesi 1, fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art. U l-art kienet bla forma u ma kien fiha xejn. Dlammijiet kienu fuq wiċċ l-abbiss. L-Ispirtu tal-Alla kien jittajjar fuq wiċċ l-ilmijiet. Mela la mill-ewwel instema' sinjal li huwa ta' importanza kbira. Mhux hekk? Biex imbagħad jibda jiġi jirrevelat lill-bniedem, lill-umanità bil-mod il-mod. Għaliex bil-mod kien fit-Testament l-Antik? Għax impossibbli il-qawwa tal-Alla dak il-kobor kollu. Please note, id-dinja jżomma fuq ideh, immaġina dik il-qawwa kollha ġo fina. Kieku nisplodu. Jew kieku nisplodu. Imma l-Ispirtu Santu fit-Testament l-Antik kien ta' istruzzjoni għalina. Infatti beda jgħidilna kif għandna naħdmu l-art, kif għalkemm fl-Eden ma kienu jagħmlu xejn, għax l-ilma kien jitla mill-art, kulħadd kien jagħmel kollox waħdu. Imma sfortunatament il-bniedem waqa'. Imma mbagħad beda jgħallimna kif naħdmu l-art, beda jgħallimna kif għandna nagħmlu l-affarijiet u nkabru. Imma waħda mill-isbaħ qabel dan kollu fil-bidu net. Il-mulej nefaħ fil-bniedem u ħal ħajja. Fejn ħanaraw din? Muru Ġenesi 2:7. U l-mulej Alla sawwar lill-bnedmin bit-trab, lill-bniedem bit-trab tal-art. U nefaħ fim nisseħ, nifs il-ħajja. U l-bniedem sar ruħ ħajja. Daqshekk huwa importanti l-Ispirtu Santu li hu nifs tal-ħajja. Fit-Testament l-Antik kien permess biss il-qassis jidħol. Imma mbagħad naraw li David li għalkemm għamel adulterju kellu iben u tteħidlu għax ma bdiex kien imwissim il-profeta ma bdiex. Imma minn dak illi jagħmel meta kien fl-ar ħin tiegħu għax meta titteħidlek tarbija mhijiex xi ħaġa faċli mi jibsa, xorta faħħar lill-mulej. Xorta għamel post, grazzi mulej għal din ara, għamel tinda biex kulħadd ikun jista' jmur idoq u jfaħħar lill-mulej. Għax il-mulej biss li jagħtina s-saħħa biex nimxu l-qoddim. U kif se nimxu l-qoddim? L-iktar ħaġa importanti fil-ħajja hi l-qalb. Għaliex il-qalb? Kif għandha x'taqsam mal-Ispirtu Santu? Il-qalb sewwa l-ġisem, meta inti għandek il-ġisem inti jekk tajt subajk, jekk tajt idek, jekk tajt sieqek, minn hawn jew minn hemm ħadd għaddija. Samt rasek għamil xi 4 punti jew bħali jew f'xuftejja x'u kont imqarba. Imma il-qalb once li inti
tibda titmiss il-qalb, il-ġisem jibda jiddajjef. Għax jekk tolqod il-mejn, il-vina l-mejn, għajt li ċawu baj nara kemm fuq. Imma mbagħad hemm min jagħmel il-bypass u jkollu daw l-affarijiet jiqpaw jgħixu, imma fl-istess ħin anke l-iskrittura ta' istess tgħidlek laqas l-għadam ma jkun jiflaħ joqgħod sewwa dritt għaliex għax id-demm huwa importanti u l-qalb ma tippompjax hi. Ċaw. Taf kif? Issa l-qalb importanti li aħna irdu nżommuha pura. Għaliex għax l-Ispirtu Santu huwa pur. L-Ispirtu Santu huwa dak il-persuna illi għandu bżonn ġisimna. Jekk aħna maħniex puri, l-Ispirtu Santu wkoll se jgħidlek baj għax jippreferi joqgħod fil-ġenna f'dik il-purità. Imma aħna mbagħad se jiġri minna. Liema triq sa nażlu? Tal-ġenna jew ħa ninżlu l-infern. Daqshekk hija easy, deċiżjoni hija tiegħi u tiegħek. Issa aħna dħalna f'paġġ ġdid meta ġie Ġesu. Ġesu ġie biex ikollna relazzjoni miegħu. Ħallilna ħajtu bħala eżempju. Ma xiex nimxu fil-ħajja, imbagħad batilna l-Ispirtu Santu. Imma qabel kollox Ġesu riedna nimxu ma' kmandament wieħed. Min istruzzjoni sħiħa tat-Testament l-Antik. Għax it-Testament l-Antik huwa kollu istruzzjoni tal-ħajja, plus li fuq il-ktib tal-Leviti għandek fuq 600 liġi x'għandek inti tħares. Imma wieħed biss qalilna biex nagħmlu. Ħobbu. Inħobbu, kif se tħobb? Jekk inti jkollok l-imrar f'qalbek, jekk jiena u inta jkollna l-imrar f'qalbna u nħarsu bl-ikraħ lejn xulxin u nqogħdu bin-nervi lejn xulxin. Żbaljajna, okej, ma ġara xejn, ma waqgħetx id-dinja, ma tiqpax bl-imrar f'qalbek. Għax once illi inti tibda tirrabja u jinżel dak kollu fil-qalb, il-qalb ħadd tibda tbatti. ħatibda tiskipja l-beats, ħatibda tmajna u tibda tasal biex minn dak il-bib kif tħalt toħroġ iktar tiġri. Allura għalilna biex inħobbu. Allura x'ħan nagħmlu l-ewwel qabel kollox? Irridu nindmu. Għamilna x'għamilna anke jekk ma nafux, it-talba tagħna l-ewwel ħaġa li għandna nagħmlu hija aħfir li mulej ta' dak li naf u ta' dak li ma nafx. Imbagħad iridu naħfru aħna. Għax mhux aħna l-vittmi biss. Irridu naħfru lil min weġġana, lil min afġilna qalbna, lil min telaqna, lil min seraqna, lil min xewwixna, lil min tradiena, lil min ħarbtilna familja, lil uliedna jew lil ġenituri tagħna stess. Li fin-naturali hija jibsa. Għaddejt minnha personali bekk iktar inkun nista' nitkellem open fuqha u hija testimonjanza ta' ħajti. Imma fin-natural hija jibsa. U meta tkun niżlet fil-qalb tibda tibni il-ħitan. U ħadd ma jirnexxielu jidħol. Wieħed biss imma ta' mhux kisser bħalma għamel il-ħitan ta' Ġeriko, imma letteralment jinvadik. Definitely il-mulej jinvadina. Infatti fit-Testament l-Antik l-istruzzjoni li hemm biex nieħdu ħsieb qalbna hemm żewġ proverbji vera sbieħ. Ejjew ħammorru flimkien. Proverbji 4:23. Bħiltek kollha ħares lil qalbek għax minna joħroġ in-nixxijat tal-ħajja. Proverbji 14:30. Qalb kalma ħajjet il-ġisem, iżda lejra
it-taħsir il-għadam. Smajtu għadi li għonnadna fil-bidu, ma jkollokx il-qalb safja, jibda jisir it-ħassir fil-għadam, ġifir il-ġisem jibda, ma jkollokx l-għadam dritt. Qasdim xie. Vera kemm importanti l-qalb u għalli ma hija raġuni illi l-Ġesu tagħna l-unika kmandament minn Bibja sħiħa. Ħobbu lil xulxin. Bħalma ħabbejtkom jien. Tħobb. Infatti mbagħad Proverbi 15:13 jgħid. Qalb ħienja tferraħ il-wiċċ, iżda meta titnikket il-qalb jintelaq l-ispirtu. Mela jekk jiena mill-qalb illi ħadd iġġarraf, ħatiqpa muħla fil-passat, ħatiqpa tajt għax, kif u xiex, u ħatiqpa tiddubita, ħatiqpa tistaqsi mistoqsijiet. L-ispirtu ma jistax jiqpa ħadejk għax m'intix qed tisimgħu, ma ħanix nkunu sensittivi għalih. U aħna ngħidu jkollok it-tielet widna, il-widna tal-Ispirtu Santu fejn tkun sensittivi. Għax mhux ikellimni l-mulej, ma jridx jismani l-mulej, ma jridx jagħtini dak li rrid, sinjal li mhux waqtu, sinjal li għandna xi ħaġa isbaħ u maħniex din narawha. Qegħdin naraw biss dan il-ħajt li aħna bnejna. Qabel ma ħajitwaqqa dak il-ħajt, maħniex ħanaraw oltre. Żgur, u ma tarax, believe me, għax provajt nagħmilha. U damt snin sakemm bdejna nafda. Għad nisallum ġili noqgħod l-qura ma mhux għax irrid. Imma il-ħitan once li sibnihom ħadd ma jista' jneħħilhom. Lok tista' ddum tiġi fellowship u tista' ddum jitolbu miegħek għax jekk inti tiddeċiedi li tgħid le. Torti għaju tiegħek. Eżis ħuti. Mela x'għandna nagħmlu? Sewwa, kif se nipproteġu qalbna? Kif se neqpaw fid-disċiplina? Kif se naħfer? Kif se neqpa naħfer anzi? Kif se nagħmel biex ma ninqatawx minn mal-mulej? Kif se nkun ta' testimonjanza għal ta' madwari? Kif se nevanġelizza? L-isbaħ ħaġa. Min hawn għadu ġdid jew milkom xtiġu bħalissa tkun fil-fervur, fiż-żejl, u tkunu tridu tafu iżjed u jkollkom vera love at first sight u dik l-imħabba u dak il-lub bħalma titiltaqa' mal-arus tiegħek jew mar-raġel jew. Imma mbagħad niġu f'punt fil-Kristjaneżmu illi niġu fil-comfort zone. Dik l-ar ħaġa li nistgħu nagħmlu. U iva x'għandi nagħmel hekk, u għax għandi nagħmel hekk bħalma tngħid fuq istess. Għax għandi x-xogħol, għax għandi d-dar, għax għandi l-part-time, għax għandi l-iskola, għax għandi hekk. U Ġesu qed jgħidlek, oh, hello, l-Ispirtu Santu, għati għasi, tejni ftit ħin minn tiegħek. Mela x'iridu nagħmlu? Irridu mmorru għall-ewwel imħabba tagħna. L-ewwel imħabba li kellna għalija 13 sena ilu. Nerġgħu nisimgħu diski li konna nisimgħu qabel. Dak iż-żmien insibu ħin fejn immorru fejn il-baħar u nqattaw ħin mal-mulej kif konna nagħmel jien. Naqraw kotba niġu għall-courses hemm 7 minnhom mill-courses fejn nistgħu nagħmluhom xejn kollox tista' tagħmelhom. Anke li ma tagħmilx billi qed tagħti donations fiha, qed tgħin il-Knisja. Mhux qed tgħin il-pastors, qed tgħin il-Knisja. Il-Knisja hija aħna mhux il-pastors tagħna biss. Sorry. Min ġew jgħidu għal flus u mhux flus. Il-pastors aħna mhux huma l-Knisja. Aħna l-Knisja, u dawk li jiġu kuljum biex noqogħdu niġu bil-qiegħda okej fl-air place, fl-air condition u nieħdu kafe. Imma biex ngħinu fil-Knisja le. Mela, ejja ħanaħsbu ftit fl-imkien dawk li ilna.
X'qed nielu l-ewwel darba meta tajna ħajjitna lil Mulej. Meta ġejna hawnhekk quddiem il-pastors jew leaders li talbu magħna. Mulej poġġi fuq it-tron ta' qalbi. Mela kemm importanti l-qalb. Kemm importanti l-qalb illi nżommuha safja. Ma nħalluwix titnikket. Jekk naraw illi ħadd titnikket naħarbu f'dik il-kmajra weħidna bħalma jgħidilna Ġesu, bħalma qalilna l-bieraħ il-pastor, enter in the holy of holies. M'hemmx għalfejn tkun qiegħda l-fellowship imma tkun qiegħda d-dar. Bħal xiex, jiena personalment fid-dar il-ġdida li qed tinbnielna jiena u Brendan qedlu din il-kamra li kull ma fija daqshekk. Irrida il-war room tiegħi. Qedlu x'inhi, qedlu jekk il-washing machine u l-friġġ jiġu whatever jiġu jidhru fil-kċina, imma dik irrida il-war room tiegħi. Hemm bżonn illi aħna niqpaw intiżi, di hija lezzjoni għalija wkoll. Li niqpaw intiżi fi Kristu u mhux niddubitaw jew naħsbu fuq x'konna nagħmlu qabel. Jien nirringrazzja lil nanna tiegħi llum qiegħda fil-glorja tal-ġenna illi żera dik iż-żerrija kif ta' fi. Imma llum iffjorixxiet fi Kristu. Ġifier qatt mu telf dak li ngħaddu, dak li jkollna, qatt mu telf. Imma tħallix il-weġġat ta' dak li ngħaddu minnu jekk ħallina xi ħadd. Jekk telaqna fin-natural, jekk telaqna mar il-ġenna, jekk tħallix in-niket. Għax is-serħan tagħna, is-sabbat tagħna għal dawk li marru fil-liġi huwa Ġesu Kristu, huwa l-Ispirtu Santu, s-sabat dak huwa s-sabat huwa serħan. Alla strieħ. Imma rrid minn dejjem fil-bidu il-bniedem jistrieħ fih fil-verità. Għalhekk kien ma jagħmel xejn fl-art. Għalhekk aħna hija istruzzjoni tal-ħajja għax kien moħħ ta' karawetta li Eva u Adam marru jieħdu l-frotta. Ja ħasra, ma kienx frotta. Kemm huma fitti. Mela. X'għamel? Ġie l-Ispirtu Santu. Wara li aħna tajni ħajjetna u beda jqaċċad u jneħħi u tibda tinħeles u tillibera u tibda tiġi u tibda torqod fil-paċi. U jkollok dak il-fervur. Ma nitilquhx. Jigwidana, jiddixxiplinana. Jekk tiġi ddixxiplinat, tabbix moħħok, baxxi rasek għid sorry. Ma nerġax. Kun awletikament iva. Imma xorta għandek tħobb dak li jkun. Mhux tiqpa' bl-imrar lej ħuk lej oħtok. Aħna fil-verità meta bdejt River of Love għamilt l-ewwel 6 xhur sena laqas ikellimni ħadd minn tal-familja. Kelli tifla ta' 3 snin. Ħadd kulħadd jiġġieled miegħi. U min iċempilli fuq il-mowbajl titlob iktar għalija. Inti fejn taf x'qed jiġri. Ara l-għadu. Ma kienx jiflaħ. Għaliex, għax konna għadna fis-sejjil. Mela allura s-sejjina u inti għaliex m'għadniex f'dak iż-sejjil. Illi jċempillek dak ix-xi ħadd jgħidlek titlob x'għalija mentri da fejja jekk kienu x'qed nitlob għalih jew le. Il għaliex l-għadu jkun jaf. L-għadu jkun jaf, l-għadu taħsibx li ħajqod jgħidlek jara dik hemm brava. Dak ikun jadem barra jistenna, jgħidlek ejja ħanara nsib xi xaq ta' dawl. U mhux dembu jdaħħal, kollu jidħol, dak ieħor fit. Fit ta' vera. Mela, l-Ispirtu Santu kif ħanitrattawh? L-Ispirtu Santu mhux fantażma ta'. Mhux xi fantażma. Vera li ma narawx, imma aħna li
aħna poplu ta' Alla, poplu ta' revelazzjoni, kif qal Ġesu lill-apostli, illi lilkom titwassal il-kelma tas-saltna. Ekku kollha aħna, ġifieri li ħadu tajjeb l-apostli ma baqax għalihom biss, ma jkunux tosti huma wkoll, jiena rrid ukoll. Naraw x'qalulu, x'qallhom. Hemm wieħed infatti jismu Vladimir u ma nafx kuljomu, Savchuk jew whatever. Bħal tal-passer ħan għamel li. Savchuk ma nafx. U tani revelazzjoni. Insomma daħuna fil-mulej. Tani revelazzjoni tagħha. Għax darba saqsa lil-mulej. Għaliex l-Ispirtu Santu ma taħx ġisem bħal tagħna biex ikollna relazzjoni miegħu. U l-mulej qallu, with his sense of humor dejjem, l-Ispirtu Santu għandu ġisem, infatti juża tiegħek. Wow, u x'kien rajta jisna ħassejta, il-mulej jgħid li tara, daf kif. U vera, għax ara kemm tibda taqra l-iskritturi u laqqas nibdew nirrealizzawhom fil-verità. Għaliex? Għax jekk immorru l-ewwel Korintin 6:19 jgħid: ma tafux li ġisimkom u t-tempju tal-Ispirtu Santu li qiegħed fikom li għandkom minn Alla u li intom minnhom xtaqkom infuskom. Glorja lilu, glorja lilu li tina daw ir-revelazzjonijiet kuljum. Mela, nerġa' ngħid, x'ħanamlu, kif ħankomplu, kif ħanaslu u niqpaw naslu t-tiġrija fl-imkien. Nitilqu għall-ewwel imħabba. Jekk għaw minna li jgħat ma tafx fejn jgħat bħalissa, itlaq għall-ewwel imħabba li kellek mal-mulej u mal-Ispirtu Santu. Onora l-omna u l-missiena spiritwali. Għax once li inti tonorom, il-mulej jonorak. Għaw korsijiet, kif għettilkom fil-bidu, għanna korsijiet isiru bxejn u hemm il-bażi u l-isbaħ bażi fejn hemm turning point qabel inti ma tagħti wara li tagħti ħajtek il-Kristu jkun wasal iż-żmien li inti kif qal il-passer il-bieraħ tmut. Imma tmut mhux kif belata Eva. Tmut. Tmut fl-ispiritwal li mhix inti fil-ġisem għax irid jidħol l-Ispirtu Santu, mel inti m'intix tiegħek innifsek, insa. Tibda titħares lej il-passat, tibda tgħid tara kemm kont tiblaħ, jew bela, jew wara x'għamilt bidejja. Imma once li inti tajt ħajtek lil Kristu, ġismek mhux tiegħek u għalilek ċara. Għax ġismek huwa t-tempju. U għalhekk jgħid f'Ġenesi 1:27 ejjew noħolqu l-bniedem fuq l-immaġni tagħna. Għaliex? Għax imbagħad meta l-Ispirtu Santu jidħol fik ħa postu, inti meta tħares fil-mera, jiena u inti taħarsu fil-mera, qed naraw li l-mulej jirrifletti. U għalhekk irridu nkunu ta' testimonjanza għal fatt illi dak li jarawna jgħidu x'għandek? Għandkom kliemkom ħelu. Iskom ma titkellmux intom, tkun taf x'inti tgħid, kemm taf xi tgħid. Fin-natura believe me li ma nasalx. Għax waħda li ninsa ħafna. Tifla tgħidli goldfish. Għax ninsa ħafna. Ma fejn tidħol l-iskrittura. It overflows. Għaliex? Għax inti iktar kemm titma, l-Ispirtu Santu, jaf, imma iktar kemm titma,
iktar ħajibqa għaddej u jurik bil-mod, forsi mhux bil-mod daqskemm kienu fit-Testament l-Antik. Għax kemm inti kapaċi li tgħidlu jien irrid, jiena rrid niqpa soda, jiena rrid niqpa rooted. U once li noħroġ minn dak il-bib nerġa' nidħolaw. Terġa' tidħol fejn inti ħallejt il-pedament tiegħek. Fejn fil-verità huwa Kristu li ġabek hawn. Jekk inti verament ġejt minn qalbek u ġejt biqlubija. Ħallejt qalbek illi tgħidlu mulej fil-verità mexxini inti. Ma jkunx il-moħħ. Għalhekk inti trid tħalli moħħok safi u tittimxi mal-istruzzjonijiet tal-Bibja u x'jgħidlek Kristu l-Ispirtu Santu jfakrek għax imbagħad once li jinżel fil-qalb. You've had it. Sakemm ma tindimx għax kollox huwa possibbli f'isem Ġesu Kristu. Imma għandna bżonnu lill-Ispirtu Santu għax fi Ġwanni 14:26 jgħid imma d-difensur l-Ispirtu Santu li l-Missier jibgħat f'ismi jallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li għedtilkom. L-Iskrittura titkellem waħedha. Inutli qogħdu jgħiduli għax inti tinterpreta mod. M'għandix ninterpreta mod ieħor. Għax il-mulej mhux se jqgħod idulli mal-lewża. Straight forward iktar minni, għax inqgħod ngħidlu kif għax u xiex. U jgħidli 1, 2, 3. Imma d-difensur l-Ispirtu Santu, il-Missier jibgħat f'ismi jagħmilkom kollox u jfakkarkom dak kollu li għedtilkom. M'hemm xejn ma xiex iddur. X'għandha fiha vers. M'hemmx ma xiex iddur. Nieqfu nsibu skużi fil-ħajja. Huma kollha skużi jiddispjaċini. Ħafna kollha nfittxuhom daw. Mela ejja mmorru għall-ewwel imħabba. U dan ħanġibu fuq eżempju personali tagħna kollha. Mela, għandna l-familja, sewwa għandna n-nizzijiet, min jieħu ħsiebna. Il-familja fin-natural. Sewwa. Fil-verità, min jaf kemm il-darba ġilidna. Bħalissa għaddejjin minnax il-flus din jagħmu lil kulħadd. Fatti kulħadd jiġġieled. It-tzijiet. Kulħadd jiġġieled għall-flus, kirba għall-flus. Kirba għall-flus flok jaraw darbettilhom, qedtilhom għall-aħħar isifettilla tqum minn nanna għax mill-ewwel titfgħu għall-qabba terġgħu. Għax moħħkom x'ħanieħu, x'ħanakwista, x'inhu l-aħjar għalija. U l-għaqda sfaxxat fix-xejn. Għaliex? Għax m'għamlux bħali. Dak li żerat fija n-nanna żammejtu. Dak li żerat ommhom fihom ramewh. Ramewh fiż-żibel. U ħallew il-Kristu mhux mal-ġenb ta' laqqas iħarsu lejh ikunu pastażi litteralment jagħtuh daru. Imma b'xorta imma b'xi mod jew ieħor jekk jiġri xi ħaġa mhux ħanoqgħod ma mmurx ngħinhom. Għax xorta mmur ngħin. Għaliex? Għax jiena rrid inkun ta' testimonjanza għalihom. Irrid inkunu biqlubija nimxu u jgħidu għal xi xorta qedtejna. Kliemna jrid jiqpa' sew. Irridu niddixxiplinawhom ejdilhom kelma, ejdilhom bimħabba kif jgħidilna l-pastor, għalkemm jiena ġieli jibda sejjerek l-istonku imma msomma. Side note pastor ta'. Imma nipprova. Ibsax fin-natural tibda tgħidilhom immintom letteralment insejt kollox. Letteralment aħna nepputija. Oħtok. Possibbli qed tasal
f'dan il-mod u nxewxu kulħadd il-xulxin flok inkunu din faqda waħda. Mela x'ħan għamlu? Nissottomettu ruħna. Kliem mill-inqas. Għax kelma waħda biss tista' tqajjem rewwixta. Għax trid toqgħod attent xi tgħid. Għaddejta personali wkoll, qed kelma u rewwixta sħiħa qamet illi ma stennejtiex. Mela tgħid xejn, ikdem il-sienek, ħalli l-imsaren jiġu ċoff, għaddas rasek u itlaq lem. Jew għalaq Facebook, għalaq Instagram, għalaq TikTok, għalaq kollox. Ma nargumentawx. Naqtaw kollox. Inżommu l-paċi. Jekk għandi ngħid għandi immuru nsib l-oħti jew il-ħija. L-isbaħ ħaġa, emnuni li l-isbaħ ħaġa dik. Infatti, Proverbju 3:5 jgħid: it-tama fil-mulej b'qalbek kollha u fuq femtek tafdax. Nistħallu jibda jagħmilli x'papaħ, għalaq ħalqek naqkwieta. Ġifieri lil kulħadd lilna kollha jgħid l-Iskrittura tgħidilna illum hija faċli għal min u mobile friendly, anka fuq l-internet. Imqar tikteb Bible verse u jien tikteb qalb, eżempju, jew tikteb heart. Itallalek il-vrus kollha, l-iktar ħaġa sempliċi. Daw ma kellhomx fit-Testament l-Antik. Kienu jirdu jibqgħu fil-preżenza tal-mulej. Irridu jkunu sensittivi għall-ispirtu tal-mulej. Jagħtu widden għall-mulej. Aħna mhux taqalmanna biss minn fuq minn mis-sema. Ġas kemm tagħmel klik. Jekk ma tafx illum juruk, easy. Jekk ma tridx, għax ma tridx inti. Kollha, nerġa' ngħid, daw kollha huma skużi illi aħna nsibu biex ma nersqux lej il-mulej. Għalhekk irridu inżommu qalbna safja u noħorġu mill-comfort zone. Infatti xjejt Proverbju 18:22. Qalb ferħana hi mediċina tajba. Iżda spirtu mnikket inixxef l-Adam. Ġifri l-mediċina illi inti toqgħod nerġgħu ngħidilkom kif qal il-pastor il-bieraħ ukoll. Mhux ma tieħux mediċina, mhux ma tmurx għand it-tabib għax after all l-għarfien il-mulej tajulu. Imma l-wil tiegħek u jiena ħdimt fl-ispiżerji u naf illi meta taffettwa l-moħħ illi inti tajt għax jiena qed niġġennen u għax jiena qiegħda bid-diabeta u għax jiena qed titla' l-pressjoni u għax jiena qed inkun inħin kollu mdejqa u għax jiena l-adam tiegħi ma jiflaħx. Jekk jiena u inti għandna demm mirjali, lek l-ispirtu tal-Alla jgħix ġo fina, qed jgħidlek, qed jgħidilna li qalb ferħana mela hawn irridu niġu b'qalb ferħana għax dik hija l-mediċina tiegħek u tiegħi. Dik hija l-mediċina fejn aħna ħaniqpaw fuq saqajna. Dik hija l-mediċina illi aħna niqpaw fer-rieħa u niġu ġisem wieħed. Ħaniġu ġisem wieħed minni u minnek jiddependi. Jekk nisbaljaw, ma nerġgħux nitilqu fid-dinja. Iżda biss naħsbu minn xi xaddejna biex wasalna saw. U l-mulej jirreveli dan mit-Testament l-Antik f'Eżekjel. Ejja morru Eżekjel 37, 26. U qalb ġdida ukoll nagħtikom u spirtu ġdid inqiegħed fikom u naqlalkom il-qalb tal-ġebel minn ġisimkom u nagħtikom qalb tal-laħam. L-istruzzjonijiet tal-ħajja fit-Testament l-Antik
Wow, kemm ħelu l-mulej. Xieġmil fih. L-Ispirtu Santu huwa tant importanti fil-ħajja tagħna għalhekk jiena din il-Holy Spirit Conference hija wisq għal qalbi kollha ta' konferenzi kollha li jsiru matul is-sena. Imma l-Ispirtu Santu dik il-ħaġa li tqum filgħodu. Good morning, Holy Spirit. Fidejk. Imma mhux inħallih sal-karozza. Idħol miegħi x-xogħol. Idħol miegħi x-xogħol. Darba minnhom ħatitku. Insomma aħna din f'uffiċċju l-uffiċini koll għaw open plan ġifieri kulħadd hemm. U ġieli naqbdu diskursata l-immulaw fuq il-mulej. U ġieli nibda nwissi għax l-ispirtu issa kemm inni li drajthom naqa' ma jħallikx. U darba minnhom ma nafx qalu litteralment. Qomt bil-wieqfa fuq is-siġġu. U bat nitkellem u nipritka u at one point qed Fabjana laħaqlek u poġġi bil-qiegħda. Poġġi bil-qiegħda u komplejt. Għax dak il-ħin jekk verament tieħu l-Ispirtu Santu miegħek. Inti il-mulej jrid jużak biex dawk id-dubi jridu jrid iwaqqaħħom. Dal-aħħar waħda mill-ar ħaġa li jiena smajt ikollok fidi illi il-Madonna telet biruħu bil-ġisem. Ok, x'fidi jrid ikollok? Fejn qiegħda skritturali? Għaliex tittemmen bil-fidi xi ħaġa li ma teżistix? Mentri inti Ġesu Kristu miskin issallab u biċċer. Laqqas biss jien taraf minn bniedem. Għal-monstru tgħidlek l-iskrittura. Nara Passion of the Christ kont toħroġ qalbi. Aħseb wara kieku vera rajnih fir-realtà. Niqpaw niftakru fi żmien u niqpaw niftakru x'għamel huwa lina. Kull sena. Mbagħad bil-fidi. Bil-fidi aħjar temmen xaw fl-iskrittura. U aħna li aħna l-mażulin. Aħna li aħna l-mażulin jew inkunu ta' testimonjanza għal dawk ta' madwarna. Tisbalja indem, dak il-ħin indem. Dak il-ħin. Anka jekk qudiem kulħadd, jekk ġejt ikkoreġut fuq ix-xogħol, skużani ma nerġax. Għax inti fil-verità fin-natural bniedem inti x'inti. Imma l-ispiritwali ħallik ma joqgħodx kwiet. U jgħidlek mur u itlob apoloġija. Mur u rranġa mal-kollega tiegħek. Inti mhux mal-kollegi tiegħek qed tiddilja jekk mhumiex Kristjani, imma tiddilja ma ta' warahom. Limitati forsi vera fuq ix-xogħol. Imma meta jiġik dak il-ħin, one to one, tibda tarhom jibdew kulħadd jistaqsi d-domandi. L-għana tiegħi hekk nieħu pjaċiri. Ngħid l-Ispirtu Santu fidejk. Imma tibżawx, ejjew ma nibżawx flimkien. Għax aħna ġisem wieħed, ġisem illi fi Kristu ħanimxu żgur. Għax hu biss il-purità ta' mħabba, għax m'hemmx imħabba iktar pura milli tal-mulej. La tar-raġel tiegħu laqqas ta' binti. Tal-mulej, laqqas tal-ġenituri tiegħi, laqqas tal-pastors ta' ħadd. Ġifieri ma tiddependix fuq il-bniedem. Iddependi fuq Kristu. Ħares lejn dak is-salib, ejjew nħarsu lejn dak is-salib flimkien. Inħarsu minn xi xadda. U jgħidlek hawn bimħabba. Għati kasi, żomm qalbek safja. Isma' milli ngħidlek jiena. Batilna avukat kif edna fil-bidu, ikollna bżonn avukat fin-natural, aħseb u wara fl-ispiritwal jekk għandix bżonn avukat, għax ma l-ewwel żball. L-għadu mill-ewwel ħajmur qudiem il-mulej, qed tara hu x'għamlet, basta telet tippriedka hi. Daqshekk iġibek fix-xejn dak li inti tkun għadta volja tkun ispirat mill-mulej. Għax barra minn fuqna li dak li ngħidu ma jkunx ġej mill-mulej.
Għalhekk irdu nkunu nqogħdu attenti u nkunu sensittivi. Ħajti u ħajtek hija prezzjuża. Imma ftakar kif għedna li aħna mażulin li rridu nuru il-tem barra li Ġesu huwa ħaj. L-ispirtu tal-mulej għadu jiġri f'wiċċ id-dinja għax hawn aħna aħwa. Li joħorġu jevanġelizzaw, isiru kunċerti, healing services, services speċjali ta' kant biex inqattaw ħin fl-imkien u l-ġisem jiġi wieħed. Infatti Ġwanni 14:16-17 jgħidlek l-ispirtu tal-verità li d-dinja ma tistax tirċivih għax hi la taraħ u lanqas tarfu. Iżda intom tarfuh għaliex jammar magħkom u huwa fikom. Glorja lil mulej. Tollila ftit id-diska please. Il-mulej kull darba li ikolli talim jatini ittra għal dak li jkun. Tollila ftit ieħor please. U jekk tistgħu dibaxxu id-dwal jekk joġobkom. Ħana ħattaw ħin ftit minuti illi għandna fl-imkien. Anka da, please. L-abjad. Sorry, ma nsejta l-ilma. Daw jekk tista'. Ejja kulħadd jala għajnieh. U intelqu f'din il-mużika. Olli la ħandejqek Nikolaj, olli la ftit żgħir oħra. U ejjew naħsbu fil-bidu tal-imħabba tagħna ma' Kristu. L-ewwel imħabba tagħna il-glorja tal-mulej taqa' fuqna kollha. Itlaqa l-ewwel imħabba u ftakar x'għamilt, ftakar fil-ewwel fervur, ftakar kemm fraħt. Ftakar kemm qalbek bdiet tħabba tal-mulej u għall-Ispirtu Santu. Ftakar itlaq f'dak il-moment. Itlaqa l-ewwel imħabba. Ħalli qalbek tinħalla lih. Ħalli dawk il-ħitan jitkisru f'isem Ġesu Kristu ta' Nażaret. L-ebda arma msawra kontrina għaliex hemm il-mulej u n-nar tal-Ispirtu Santu jipproteġuna, l-anġelu tiegħu jipproteġuna. Baw f'din il-ħemda fi Kristu. Għax litra minant il-mulej għalikom bimħabba hija din. Eżies u liedi. Meta tfittxuni b'qalbkom kollha ssibuni. Ersqu lejja, indmu u natfu jdejkom. Tkunux nies ta' moħħ imħawwad. Saffu qalbkom. Intom kreaturi ġodda f'ibni Ġesu Kristu li tistgħu tagħmlu kollox fih. Jienu ta' kull grazzja li sejjaħtilkom għal glorja tiegħi ta' dejjem f'ibni Ġesu. Wara li tkunu batejtu ftit, inwettaqkom, inqawwikom, insaħħaħkom
u nqedkom fuq is-sisien sħaħ. Għax intom xogħli maħluqin f'ibni Ġesu Kristu għall-opri tajba li jien ħejjejtilkom minn qabel biex timxu fihom. Ħanibatilkom il-qawwa tal-Ispirtu Santu biex tpoġġu jdejkom fuq il-morda u tarawhom ifiequ. Tkeċċu xjaten u titkellmu bil-sna ġodda. Għandkom il-qawwa kontra l-prinċipijiet tad-dinja, kontra l-għadu, bekk xejn u ħadd ma jista' jweġġakom. Għax jien ma tajtkomx spiritu ta' biża', imma ta' qawwa, ta' mħabba u ta' rażna fuqkom infuskom. Ma dan kollu għejx, imma mhux int tgħix, imma Kristu jgħix fik. U li l-ħajja li jista' tgħix fil-ġisem għejxa bil-fidi ta' ibni Ġesu li tant ħabkom li talilu nnifsu għalikom. Il-grazzja ta' ibni, imħabti u x-xirka tal-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Amen. Glorja lil Mulej. Amen. Nirringrazzjawkom li jedin hawnhekk għandna ftit ħin ta' break sa' imiss is-session ta' wara. God bless you, narawkom dal-waqt.